Il-ħadd it-tajjeb. Illum it-2 ta' Marzu nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Marija Annunzjata f'Ħalbalzan. Ir-raħal ta' Ħalbalzan sar parroċċa fl-1655 u l-Knisja l-qadima tal-Annunzjata saret il-Knisja Parrokjali. 14-il sena wara beda l-bini ta' din il-Knisja. Il-Knisja nbniet fuq stil Doriku u fil-faċċata tagħha u l-ġnub tagħha wieħed jista' jsib bosta xwieni li tnaqqxu matul iż-żmien. F'din il-parroċċa insibu wkoll il-Fondazzjoni Dar Merħba Bik li tipprovdi shelter ta' emerġenza għal nisa u wliedhom li jkunu sofrew vjolenza domestika, ir-refettorju tal-Kċina ta' Marta immexxi minn lub djakonija parroċċi li jiftaħ 4 darbiet fil-ġimgħa filgħaxija għal persuni li jinsabu waħedhom jew għandhom problema finanzjarja, kif ukoll ċentru għall-immigranti u l-familji tagħhom li m'għandhomx saqaf fuq rashom, dan immexxi mill-Kummissjoni Migranti. Ser imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Kappillan Dun Karm Farrugia. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġid. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb-tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, bil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Meta jeżżu l-arbiel fih l-iskart, hekk ukoll min jarbel lilu nnifsu jaraf ħżunitu. Il-forn jgħaddim il-prova x-xogħol tal-fuħħari, hekk ukoll bniedem tarfu minn kliemu. Il-frott jikxef kemm bidwi ikun ħaħsib is-siġra, hekk ukoll kelma tikxef ħsieb qalb il-bniedem. Tfaħħarx bniedem qabel jitkellem, għax hekk jiġu pruvati n-nies. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Tajjeb li nfaħru il-mulej flimkien. Tajjeb li nfaħru il-mulej li nagħllu nil-ismek inti l-oli. Inxandru fil-għodu it-tiba tiegħek, il-billejl, il-fedeltà tiegħek flimkien. Tajjeb li nfaħru il-mulej. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, bħal ċetru tal-Libanu jikber, imwaħlin f'dar il-mulej, iħabbru il-btieħi tat-tempju tal-Alla tagħna flimkien. Tajjeb li nfaħru il-mulej. Sa fix juħitom il-frott jagħmlu, kollha ħajja u ħdura, biex ixandru l-ġust u l-mulej blata tiegħi u ebda erq ma jinsab fih flimkien. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl l-Apostlu lill-Korintin. Ħuti, meta dak li jitħassar jilbes in-nuqqas ta' taħsir, meta dak li jmut jilbes l-immortalità, imbagħad iseħħ dak li hemm miktub. Inbelet il-mewt fir-rebħa. Fejn hi ja mewt ir-rebħa tiegħek? Fejn hi ja mewt in-niggiża tiegħek? In-niggiża tal-mewt id-dnub u l-qawwa tad-dnub il-liġi. Niżżuħar lill-Alla li tagħna rebħa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk ħuti eżies, żommu sħiħ, titħarkux, ħabirku dejjem fil-ħidma tal-mulej. Kunu għafu li l-ħidma tagħkom fil-mulej mhijiex għal xejn. Il-kelma tal-mulej, ir-rodda ħar lill-Alla. Intom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Jista' għama imexxi għama ieħor, mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Id-dixxiplu mhuwiex aqwa mill-imgħallem tiegħu, imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħall-imgħallem tiegħu. Għax tara t-tibna f'għajnħuk u ma tarax it-travu li għandek f'għajnek int. Kif tista' tgħidlu lil ħuk, ħi ejja nneħħilek it-tibna li għandek f'għajnek, meta m'intix tara t-travu li għandek f'għajnek int. Jew iġb ieħor, neħħi l-ewwel it-travu minn għajnek int, ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi t-tibna minn għajn ħuk. Ma hemmx siġra tajba li tagħmel frott ħażin,
kif anqas ma hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf, ħadd ma jiġbor it-tim mix-xewk anqas l-għeneb mill-għollieq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb u l-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin. Għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju nitnatfu minn ħtijietna. Mod konkret, Ġesu ħares lejn il-kapaċitajiet tagħna millum. U jistedinna biex insaffuhom. Jitkellem fuq il-ħarsa tagħna u fuq il-qalb tagħna. Il-ħarsa tagħna jixtieq isaffija minn kull amat. Ħafna drabi ma nibqgħux naraw ċar, il-ħarsa tagħna tiddallam minħabba r-rabja, minħabba l-preġudizzju, minħabba l-għejra, minħabba l-ħażen ta' qalbna. Kull mulej Ġesu qed jipprova jgħallimna li il-ħarsa tagħna fuqna nfusna u fuq xulxin ġejja mill-qalb tagħna u tesprimi aħna minn aħna tassew. L-istedina tiegħu hija li l-ħarsa tagħna tkun ħarsa ta' verità. Jista' ama imexxi ama ieħor. Jekk aħna nagħmew kif inħobbu ngħidu aħna l-Maltin stess, bir-rabja, bil-kattiverja għal xulxin, ma nibqgħux naraw ċar, ma nibqgħux nirraġunaw. U l-mulej qed jafżana jekk l-ama ta' kull tip ta' ħażen mill-qalb tagħna tkisser il-ħarsa ħanina tagħna, naqgħu il-koll fil-ħofra. Din il-ħaġa narawha fuq il-livell mondjali. Meta l-preġudizzju, ir-reba, il-kilba l-poter tagħmel bniedem u ma jibqax kapaċi jara d-dinjità ta' ħaddieħor. Jirrispetta l-libertajiet ta' ħaddieħor. Imma m'hemmx għalfejn immorru l-bogħod l-aħwa. Ejjew nibdew minna nfusna. Għax din hija l-istedina li għamlilna l-mulej meta jkellimna fuq il-ħarsa tagħna fuq xulxin. Għax tara t-tibna fajnħuk u ma tarax it-travu li għandek fajnejk inti. Qed jgħidilna qabel tħares lejn ħuk lejn oħtok. Ħares lejn innifsek. Jekk inti qed titkaża, tiskanta, tilmenta fuq il-ħażen, id-djufija ta' ħutek, għandek il-kuraġġ tħares lejn innifsek u tara xemm fil-fond ta' qalbek. Allura l-mulej mhux qed jgħidilna tikkorriġu xulxin, mhux qed jgħidilna tgħid kelma ta' ġid, imma tifhemna li meta aħna jkollna l-erf, l-għaqal u jew ngħiduha wkoll l-umiltà li nħarsu lejn nfusna b'onestà, il-ħarsa tagħna fuq ħaddieħor
tkun iżjed preċiża forsi u ta' għajnuna. Neħħi l-ewwel it-travu minn għajnejk inti, ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi t-tibna minn għajnejn ħuk. Qed jgħidlek għejn lil ħuk, lil oħtok, tneħħi t-tibna mill-ħarsa tagħha. Imma qabel xejn neħħi travu minn għajnejk. Għamel allura li l-ħarsa tiegħek tkun sabiħa, tkun vera, tkun mimlija b'dik il-ħniena u b'dak l-erf li bihom trid li ħaddieħor iħares lejk. U jagħtina wkoll kriterju ieħor ta' għażla u disċerniment. Il-kelma disċerniment tfisser propju li tagħżel li tarbel biex imbagħad tieħu deċiżjoni, tiddeċiedi. Il-kriterju tal-frott. U din il-ħaġa napplikawha għar-relazzjonijiet ta' bejnietna, qabel nieħdu deċiżjonijiet importanti, jew inkella biex nagħmlu valutazzjoni, ġudizzju fuq dak li għamilna, li għadda minna. Il-kriterju tal-frott. Dak li għaddejt minnu, ir-relazzjoni li qiegħed jew qiegħda fiha. Fiex qiegħda ssarraf, x'inhu l-frott tagħha? Il-vjolenza, ir-rabja, l-aggressjoni, jew il-paċi, l-imħabba, il-ħniena. Dawn huma l-frott li jinnotaw u li jindikaw siġra tajba. U l-mulej qed jistedinna biex meta niġġudikaw, nażlu, niddixxernu, ma nħarsux biss lejn dak li minn għalina komdu, imma lejn il-frott. U l-kelma tiegħu allura twassalna lejn il-qalb. U l-istedina tiegħi hija li waqt li Ġesu qed jallimna kif inħarsu lejn xulxin u nitkellmu fuq xulxin. Tajjeb li fil-kultura tagħna nagħmlu eżami, disċerniment, kif qegħdin nużaw il-midja soċjali. Għax ħafna drabi wara l-smartphones tagħna, il-monitors tagħna, faċli nfaqqgħu ġudizzji ibsin fuq xulxin. Jew inkella inxerdu kalunja jew malafama fuq xulxin. U allura dad-diskors tal-Vanġelu tal-lum japplika wkoll kif aħna nitkellmu fuq xulxin, nesprimu lil nfusna fuq xulxin, anke fuq il-midja soċjali. L-istedina tiegħi llum hija li aħna qabel nagħmlu send għal dik il-post jew għal dak il-messaġġ nieqfu u ngħidu qabel ngħid li fajn ħija jew oħti hemm travu, hemm tibna. It-travu li hemm fajnejha rajtu. Hemm xi preġudizzju, xi rabja, xi għejra li qed imexxuni, għax dak huwa travu li l-ħarsa tiegħi ifixkilha. Inti tista' tara sew jekk għandek travu f'għajnejk. U allura l-kelma tal-mulej ma tfissirx li qabel inti tħares lejn id-dinja, lejn il-proxmu, lejn is-sitwazzjoni. Teżamina lilek innifsek u tgħid: jiena qiegħed nara ċar, għandi l-informazzjoni kollha, nista' tassew niġġudika lil proxmu tiegħi sitwazzjoni li fuqha forsi m'iniex informat jew informata. U l-mistoqsija forsi fondamentali b'dak li qed nagħmel, xi frott
qiegħed infittex, qiegħda nfittex. Għax jekk il-frott li qiegħda tfittex jew qiegħed tfittex hija l-inkejja, ir-rabja, il-kattiverja, il-qalb tiegħek hija mħassra. Kull mulej jixtieqek tfittex frott bnin li jibqa'. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jadirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissen minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tella s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li jitkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqar mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. L-ewwel talba llum tmur għall-Lusija tiegħu il-Papa. Nitolbu għalih f'dan il-mument ta' djufija ta' Marz biex il-mulej jagħtih saħħa u paċenzja. Nitolbu. Nitolbu f'dan il-mument delikat għal paċi fid-dinja. Il-mulej rattab il-qlub iebsa, idewweb l-arroganza, jagħti għaqal u is-sens li nfittxu il-paċi. Nitolbu. Nitolbu għal din il-parroċċa dedikata lil Marija Annunzjata biex tikber fl-imħabba lejn Sitna Marija u lejn il-misteru kbir tal-iben ta' Alla magħmul bniedem. Nitolbu. Dawn iż-żmien ta' ferħ qabel il-penitenza tar-Randan ejjew nitolbu li aħna nifirħu mingħajr ma nfittxu inkwiet f'ħajjitna. Nitolbu. Nitolbu għal min li minn għalih biex jirrikreja ruħu jaqa' fil-vizzju ta' droga b'mod speċjali u jkisser lilu nnifsu u l-kull min iħobbu. Nitolbu ħafna għal dawn ħutna. Nitolbu. Nitolbu għalina biex meta nħarsu lejn xulxin niftakru li l-ewwel għandna nħarsu lejna u lejn qalbna. Nitolbu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għan mulej minn idejk is-sagrifiċċju għad-dikir u l-glorja adesso. Għal-tiġiet tagħna u tal-Knisja Mazza. U Alla inti tatina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna. U inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek. Fil-ħina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu l-premju tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħaj bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont iġbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla għeda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'fer kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, bi kull li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla nitneħid nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf Talla li tneħid nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf Talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn.
Majtna mulej blikelli salvana, il-sagrament li bih fil-ħina tiegħek tajjixna fuq din l-art. Fit-tiba tiegħek għamel li permezz tiegħu ikollna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar nixtieq nirringrazzja ħafna lilek, Aziz Monsinjur Dunkarm, kappillan ta' Ħalbalzan, il-parroċċa ta' Ħalbalzan li laqatna llum. Suġġeriment kif tafu kuljum fid-9 ta' filgħaxija fil-Bażilika ta' San Pietru jew inkella fi Pjazza San Pietru skont it-temp qed jingħati r-rużarju għall-intenzjonijiet u għall-bżonnijiet tal-Papa. Ikun trasmess live fuq Sat 2000 jew Sat 2000. Nissuġġerilkom min jista' li nsegwu live din il-talba tar-rużarju l-dosija il-Papa huwa mument ta' faraġ kbir
u li aħna ninaqdu fl-imkien biex nitolbu għal-qdusija tiegħu l-Papa Franġisku. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa tal-Ħadd mill-Knisja Parrokjali ta' Marija Annunzjata bħal Balzan. Hekk kif il-Knisja Kattolika qed tipprepara għaż-żmien liturġiku tar-Randan, infakrukom li l-Arċidjoċesi ta' Malta se tiċċelebra l-erba tal-Irmiet b'mixja penitenzjali bejn il-parroċċi ta' Ħalsafi u dik ta' Żurrieq. Il-mixja tibda mill-Knisja tal-Konverżjoni ta' San Pawl f'Ħalsafi u tintemm fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Katarina ġewwa Żurrieq, fejn l-Arċisqof se jiċċelebra qudiesa mal-ġemgħa. Kulħadd mistieden għal din iċ-ċelebrazzjoni djoċesana li se ssir fil-5 ta' Marzu fis-6 ta' filgħaxija. Aktar dettalji fuq jublew.mt. Infakrukom ukoll sabiex inżommu lil Papa Franġisku fit-talb tagħna. Mulej, għatih is-saħħa sabiex ikompli jaqdi l-Knisja tiegħek u jkun ta' tama għal kull min qed ibati. Mexxi bl-Ispirtu tiegħek lil min qed jieħu ħsieb saħħtu. Bi Kristu Sidna. Amen. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.